Il-qasam tal-enerġija jibqa' fuq quddiem-net tal-aġenda tal-Partit Laburista fl-ewwel jiem tal-kampanja elettorali. Matul il-jum tal-erba' fit-tielet jum tal-kampanja elettorali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat kompla jelenka aktar proposti li jagħmlu parti mill-pjan holistiku f'dan il-qasam. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Power Station tal-Marsa, Power Station li suppost ingħalqet fl-1992, il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid ma jridx jibqa' dipendenti fuq din il-Power Station. Il-Power Station tal-Marsa, il-commitment tagħna huwa kif aħna l-obbligu qegħdin tard mal-Unjoni Ewropea illi din tingħalaq. Ħatkun qiegħda tingħalaq l-iktar żmien malajr possibbli b'tali mod illi ma nibqgħux dipendenti fuqha. Dwar il-ħaddiema tal-Lene Malta, Joseph Muscat qal li jekk ma jkunx hemm gvern ġdid wara d-9 ta' Marzu, il-ħaddiema ta' din il-korporazzjoni jiġrilhom bħal ħaddiema tat-Tarzna, tal-Air Malta u tal-karozzi tal-linja. Al kuntrarju, gvern ġdid jiggarantixxi l-impjiegi tal-ħaddiema kollha tal-Lene Malta għaliex dak huwa id-dover tagħna għal Joseph Muscat. Bl-għeluq tal-Power Station tal-Marsa, il-Partit Laburista se jiggarantixxi wkoll kwalità ta' ħajja aħjar lin-nies ta' din il-lokalità u lin-nies tal-madwar illi matul dawn l-aħħar snin iffaċċjaw problemi bit-trapp iswed. Il-mexxej Laburista fakkar kif statistika Ewropea ikkonfermat li l-akbar sors ta' tniġġis tal-arja għal Maltin huma l-Power Stations u għalhekk li hemm bżonn ta' implementazzjoni ta' leġiżlazzjoni dwar l-arja nadifa. Ħankunu qegħdin dan il-mod bl-implementazzjoni ta' liġi li sallum il-ġurnata għadha wisq fuq il-karta, ħankunu qegħdin naraw illi ikun hemm skrutinju verament jibes u sewwa illi nassiguraw li l-kwalità tal-arja f'inħawi bħal dawn u f'inħawi oħra tkun tal-ogħla livell, tal-livell Ewropew. Joseph Muscat qal ukoll li gvern ġdid se jkun qed jagħti kumpens ambjentali f'forma ta' proġetti fil-komunità lil dawk milquta minn tniġġis ambjentali. Gvern ġdid jiftaħ ukoll sejħa internazzjonali għal idejat dwar l-iżvilupp tas-sit illi fih illum hemm il-Power Station tal-Marsa.